Il-Partit Nazzjonalista jrid jippersisti b'kawża vendigattiva maħsuba biex tfittex personalment lill-uffiċjali tas-servizz pubbliku u membri oħrajn tal-Gvern għal 400 miljun euro, dan biex minn għalih ibbeżza u jwaqqaf ħidmet il-Gvern. Hekk iddikjara fi stqarrija l-Partit Laburista b'reazzjoni għal fatt li Bernard Grech u Adrian Delia appellaw minn sentenza li nqatet kontrihom mill-imħallef Tony Abela. Fil-kawża l-Partit Nazzjonalista rid li kemm il-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll Chris Fern fost oħrajn jiġu mfittxin personalment għad-danni brabta mal-konċezzjoni tal-isptarijiet. Ta' min ifakkar kif is-sentenza tiegħu l-imħallef Abela ikkwota lill-imħallef Emeritu Anthony Borg Barte fejn qal kif it-talbiet tal-Oppożizzjoni biex l-avukat tal-Istat jintervjeni jiksru id-demokrazija. L-istqarrija tal-Partit Laburista komplet tajt kif biex jilħaq lan tiegħu il-Partit Nazzjonalista jrid iżarma l-funzjoni tal-avukat tal-Istat u għalhekk appella mis-sentenza tal-Prim Awla tal-Qorti Ċivili. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista diġà tilef din il-kawża iżda donnu s-sentenza tal-Prim Awla tal-Qorti Ċivili li l-Partit Nazzjonalista ddikjara fiduċja fija ma kienx biżżejjed dan għax it-tmexxija tiegħu trid tkompli bl-attentat viljak li jkontrolla l-istituzzjonijiet jekk mhux bl-attakki insensittivi bil-manuvri fil-qorti maħsubin biex inislu l-biża' żied jgħid il-Partit Laburista. Intqal li l-Gvern għandu mandat ċar biex iwettaq il-programm tiegħu u l-ebda intimidazzjoni mill-Partit Nazzjonalista mi se twaqfu milli jagħmel is-sewwa. Bħalma qed jagħmel is-sewwa brabta ma' Stewart fejn mhux biss ħaq il-passi iżda bl-assistenza tal-istess avukat tal-Istat u ditti lokali u internazzjonali qed ifittex lil Stewart u jiddefendi l-interessi ta' pajjiżna f'arbitraġġ internazzjonali temm jgħid il-Partit Laburista.